Dik il-ġimgħa l-oħra rajna l-ġrajja ta' kif id-disċipli qabdu fil-maltempata. Ġrajja drammatika tal-lum hija jerġa' aktar drammatika u mqannra isimgħuha. X'inġi għandna ħal-oħra fir-reġjun tal-Gadarin, iltaqgħu miegħu żewġ indemonjati ħerġin mill-oqbra werin wisq hekk li ħadd ma kien kapaċi jgħaddi minn dik it-triq. Wara nfexxew jgħidu bil qalu x'għandna x'naqsmu miegħek min Alla, ġejt hawn biex tittorturana qabel iż-żmien. Issa kien hemm bogħod minnhom qata kbira ta' ħnieżer qed tira. U d-demonji talbulu bil-ħrara bil qalu jekk se tixħitna l-barra ibatna fil-qata tal-ħnieżer. U qalilhom morru. U marru fil-ħnieżer u wara. Il-qata kollha ħebbet mill-preċipizzju għal ġol baħar u mietu fl-ilmijiet. U r-rajja ħarbu. Marru fil-belt u rrappurtaw kollox, ċoe l-inċident tal-indemonjati. Wara l-belt kollha ħarġet ħalli tiltaqa' ma' Ġesu u ma li rawh ittalbulu bil-ħrara biex iwarrab mir-reġjun tagħhom. Din l-kelma tal-aħwa. Irrid missier ta' smawiet. Il-maħabba tiegħek hija blaqies ta' bilħaq. Il-rida tajba tiegħek lejna. Intweriet fuq kollox meta l-anġil ħabbru lir-raja f'Betlehem illi llum tweldilkom Salvatur li huwa Kristu il-Mulej. Inti ma qatx lura milli tatina l-aħjar, l-iprem, l-eżes illi għandek. Lill-istess ibnek Ġesu, il-ħellies tagħna. Grazzi missier talli wasalt sa din l-estremità. Tajtna d-don illi ma jitfissirx bil-kliem. Id-don indeskrivibbli. Id-don illi aħna minħabba il-fidi ċkejkna tagħna kultant ma napprezzawx kif imiss. Aħfrinna Mulej. Aħfrinna tal-ebbusija ta' qalbna, aħfrinna kif aħna ma nirreaġixxux kif suppost għal din il-bxara hekk meraviljuża, bxara hekk fenomenali. Li inti ħabbartilna umanità mingħajr tama, issa għandha tama. Għandha tama unika, tama vera, tama ġenwina, miġbura f'ibnek Ġesu Kristu. Li żarna hawn fuq l-art sabiex joħodna miegħu fis-smawiet, fit-gawdija tiegħek, rikonċiljati miegħek għaż-żmien u l-eternità. Ntolbuk għalhekk Mulej biex tatina fehma tajba hekk kif aħna nisimgħu din il-ġrajja spjegata lilna sabiex ta' bilħaq ikollna apprezzament akbar tas-Salvatur li inti tajtna skont il-grazzja tiegħek. Amen. Naħwa llum qegħdin ngħixu f'soċjetà li ħafna nies meta semmilhom id-demonji u x-xitan jitqu bik kważi jgħaddu biż-żmien. L-infedeltà hija lampanti. Però għalina l-insara li Alla rabatna miegħu patt u tagħna kelmtu biex nozzuha, nosservawha u nemnuha, m'għandniex alternattiva ħlief li nemnu li hawn jeżistu spirti imnizza, spirti ħżiena, il-kap tagħhom huwa x-xitan, il-Satana nnifsu, illi huma operattivi f'din id-dinja tagħna. Ovvjament ma narawhomx bħal ma narawx l-anġli qaddisa li Alla jibgħathom biex jaqduna lilna li għad nirtu s-salvazzjoni. Qegħdin ngħixu f'dinja materjali, dinja li tmissa b'subajk u tara b'għajnejk. Però hemm realtà ogħla minn hekk. U tajjeb għalina li iva nilqgħu din il-xhieda biblika dwar id-demonji. Oriġinarjament Alla ħalaq eżerċitu sħiħ ta' anġli. Anġli innumerabbli. Xuħut minnhom skont l-għan sovran Alla irribellaw kontrih u tkeċċew mis-sema, illum nafuhom bħala id-demonji. Fi żmien Ġesu apparentament daw id-demonji tant raw teddida minaċċja qawwija kontrihom illi infurjaw tant illi il-preżenza tagħhom saret aktar viżibbli. Fis-sens li matul il-Bibja kollha, apparti il-Ministeru ta' Ġesu,
kif naqrawh speċjalment fil-Vanġeli sinottiċi Mattew, Marku, Luqa. Hemm każ wieħed biss ta' xi ħadd li apparentament kien jekk mhux ippussessat kien molestat minn spiritu ħażin mibgħut minn Alla, araw is-sovranità tiegħu, mibgħut minn Alla li kien ħabbat il Sawl. Sawl li kien qiegħed jabbanduna lil Alla aktar u aktar bl-istinazzjoni ta' qalbu. Mbagħad ukoll dik il-xebba li kien kellha spiritu li teħber li kienet tiffitta lil Pawlu tajt dawn huma n-nies nħabbrulkom it-triq tas-salvazzjoni. Pawlu fl-aħħar iddejjaq u skonġra. U tal-ispiritu ħażin li ħareġ minnha qabel kellha l-abilità li tbassar il-futur bewet ieħor, issa tilfed dik l-abilità u Pawlu għal dak il-ġest nobli li għamel magħha spiċċa l-ħabs. Għaliex il-sidien ta' dik it-tfajla daru kontriħ għaliex irrealizzaw il-qlieħ li kienu jagħmlu minn din l-imsejkna issa kien spiċċa. Ġifieri dak huma prattikament tnejn il-konċentrazzjoni tal-attività demonika li kienet tidher u allura ta' nies ippussessati, ta' nies maħkuma jew ossessjonati mid-demonji tidher l-aktar fil-Ministeru ta' Ġesu. Bħalli kieku l-ispirti rridu jopponuh b'kull mod. Ma għadu jisu xejn, illum ovvjament l-attività tagħhom hija aktar sottili, aktar malizzjuża, speċjalment f'pajjiżi ċivilizzati, però il-missjonarji li morru f'ċiviltajiet jew soċjetajiet primittivi jirrapportaw kemm il-każ ta' nies li for all intents and purposes jidru li huma indemonjati fil-versens tal-kelma. Għandu konna żgħar konna nisimgħu dak tifel indemonjat, imma aħjar tgħid tifel qalil jew tifel imqareb, tifel indemonjat. Kultant nużaw kliem laxka aħna. Hawnhekk qegħdin nittrattaw ma' żewġ irġiel illi litteralment kellhom mhux żewġ demonji imma leġġjun ta' demonji illi sabu residenza fihom u tant kienu pussessati illi għall-inqas wieħed minnhom kif jirrapportah Marku jgħidilna kien qatta ġismu bil-ġebel jgħixu fl-oqbra, ħadd ma seta' jrażżanhom, jorbtuhom bil-qjud bil-ktajjen u jkissruhom. Dik is-saħħa sopranaturali ta' dawn id-demonji li kienu qegħdin jagħmlu fihom. Din mhix ċajta illi iva daqskemm l-anġli t'Alla iservuna bil-mod misterjuż tagħhom, hekk ukoll illum ma nistgħux ngħidu li ma jeżistux nies pussessati. Irridu nagħmlu differenza bejn nies mentalment morda, li kultant l-imġiba tagħhom tkun tant bizzarra, tant stramba, tant ta' barra minn hawn, violenti, illiel, illi taħsibhom indemonjati, però jista' jkun illi xi wħud minnhom ikunu indemonjati, ma nistgħux naqtaw dik il-possibilità. Però irid nagħmilha ċara li bniedem li huwa mentalment marid tista' timrad f'moħħok hawnhekk taħt din il-qorrija għandna dak li jidullu l-moħħ li se jimrad. Bħalma tista' timrad il-qalb, il-fwied, il-kliewi. U ma nix nħarsu lejn nies mentalment morda b'ċertu preġudizzju jew b'ċertu bħalli kieku le. Mardu f'moħħhom li huwa organu wieħed mill-ħafna tal-ġisem. Però xorta waħda rridu ngħidu li iva. Kultant nisimgħu dwar każijiet li l-imġiba tagħhom tant hija ta' barra minn hawn illi jista' jkun dawn illi jkunu molestati jew pussessati minn dawn l-ispirti ħżiena. It-triq tal-għaqal fejn jitlu d-demoni hija li ma nifissawx fuqhom. Però mbagħad l-oħra ma
laqas iridu ninnegaw l-eżistenza tagħhom. M'għadux tant nittraskuraw bħalli kieku ma jeżistux. Fati Pawlu jgħidilna li t-taqbida tagħna mhux kontra l-laħam u d-demm, mhux kontra n-nies bħalna li forsi ma jaħmluniex maħabba l-fidi tagħna, imma hija kontra l-prinċipati u s-setat, kontra spirti ħsiena fl-imkejjen floli, ġi kontra d-demonji. U għalhekk għandna nilbsu l-armatura sħiħa tal-Alla, l-elmu tas-salvazzjoni, il-ċinturin tal-verità, il-tarka tal-fidi, il-sejf tal-ispirtu, l-armatura sħiħa biex nkun kapaċi nitqabdu u noħorġu vittorjużi kontra dawn l-ispirti ħsiena illi xogħolhom hu illi jippruvaw iwebbluna għad-dnub. Id-dnub jippreżentawh tant pjaċevoli, tant attraenti, illi anke wkoll illi ifesfsu dottrina falsa. Dottrina falsa hija fatali. Jekk inti temmen ħwejjeġ fundamentali dwar Alla ħażin ma tistax tkun salvat. Għax hija l-verità li teħlisna. U allura id-demonji, Pawlu pereżempju fl-ittra tiegħu l-Timotju jgħidilna li ħsibhom biex jivvintaw tagħlim fals, tagħlim giddieb biex il-bnedmin iżommuhom fl-injoranza. Ħasra li l-soċjetà tal-lum għajla temmen fil-realtà tad-demonji ta' Satana, meta Satana huwa l-awtur ta' tant inġustizzja, ta' tant gwerer, Bibja tagħmilha ċara li l-gwerer għal-inqas ħafna minnhom huma istigati mix-xitan ta' tant immoralità, idolatrija u ħażen. X'raġuni jista' jkun hemm għal din dad-diżastru sħiħ li hawn fid-dinja tagħna jekk mhux il-bniedem huwa mowi, huwa istigat minn spirti illi iwebbluh biex joħodha kontra Alla. Meta huwa tant twajjab, tant ħanin magħna li provdilna kull ħaġa li għandna bżonn, speċjalment il-maħfra tad-dnubiet. Il-demonji f'dan il-ġraja li qrajna hawnhekk għandhom ċertu tarif, jafu huma intelligenti li Ġesu mill-ewwel jarfuh u jindirizzawh bħala binalla. Binalla. U wkoll jafu li m'hemm ebda xirka bejn il-qaddis tal-Alla Ġesu u huma nfushom. X'għandna x'naqsmu miegħek binalla qalulu? X'għandna x'naqsmu miegħek? M'hemm ebda xirka bejn Kristu u l-ispirti ħżiena, anzi Ġesu ġie biex jelibhom. Però xorta waħda nafu illi l-ispirti ħżiena, id-demonji, jinsabu taħt il-ħakma sovrana ta' Ġesu Kristu. Ġesu għas-sultan fuq kollox, fuq kulħadd, fuq l-univers tiegħu. U allura ninnotaw kif id-demonji kellhom jitolbu permess mingħand Ġesu, is-Sid Suprem, biex jitlu fil-ħnieser. Ma setgħux jagħmluha mingħajr il-permess tiegħu. Ġesu huwa fuq kollox, imqar fuq Satana, bħalma Satana meta der quddiem Alla, u Alla għallu osservajt il-qaddej tiegħi Ġobb, bniedem li jibża minni u jagħmel is-sewwa, m'hemm ħadd bħalu. U Satana istigah l-Alla, bħal speċi jagħmel mħatra miegħu, ħudlu kollox, ħudlu l-ġid tiegħu, ħudlu l-familja, ħudlu saħħtu. U Alla taħ il-permess biex jasal saw u mhux iżjed. Ora qallu tista' toħoddu saħħtu u kollox, imma ħallih ħaj. Alla huwa fil-kontroll assolut, imqar fuq l-ispirt ħżiena. Sewwa qal Martin Luteru illi Satana huwa il-xitan u x-xitan tal-Alla. Ix-xitan ma jista' jagħmel xejn ħlief bil-permess sovran ta' Alla. Il-demonji wkoll jafu illi huma bla tama. Irrealizzawha din l-aħwa. Illi Alla oġbu jipprovdi fidwa u salvazzjoni lilna li ħadniha kontrih bħalma id-demonji wkoll ħadwa kontrih. Lid-demonji ma provdilhom ebda tama. Ebda tama. U dija fuqha. Ma lilna provdija. Alla li joġbu jagħmel kif iritu. Minn ħadd ma jindaħallu. Il-demonji jafu li huma bla tama, jafu li qatt Alla mu ħajestendi l-ħniena divina tiegħu lejhom. U allura jafu wkoll id-destin finali tagħhom. Bħalissa almenu ħafna minnhom qegħdin
jagħmlu x-xogħol malin u pervers tagħhom f'din id-dinja, dinja s-sija tagħhom, però jafu illi finalment se jieħdu il-kastik dovut lilhom fl-infern għall-eternità. Għalhekk id-demonji jgħidulu Ġesu ġejt hawn biex tirtorturana qabel iż-żmien, għaliex ċertament fl-aħħar jum fil-ġudizzju tajjeb ix-xitan u l-anġel ħżiena tiegħu mal-bnedmin mitlufa se jkun mixħuta fil-għadira tan-nar fejn hemmhekk isofru għal dejjem ta' dejjem. Għalhekk qed jgħidulu ġejt biex tirtorturana qabel iż-żmien, jafu li hemm kastik. Allura f'dan ir-rigward id-demonji huma aktar orrif mill-bnedmin mitlufa. Bnedmin mitlufa jaħsbu li jistgħu jagħmlu jridu u jikkalpestaw l-isem Alla u jiddeżoneraw il-liġi tiegħu u ma jġilhom xejn. Id-demonji jafu aktar minnhom. Almenu ġabu jgħidilna li d-demonji jafu li jeżisti Alla u jitredu. Il-bniedem jaf għarf il-kuxjenza tiegħu li hemm Alla u jibqa' stinat kontrih. Jekk jgħalmuna xi ħaġa d-demonji ċertament għandna nitgħallmu din. Illi ma' Alla ma tistax teħlisha. Alla qed jestendi l-ħinja tiegħu lejna. Issa, illum huwa jum is-salvazzjoni. U allura mingħajr dewmien mingħajr ma nqogħdu nittratienu nduru lejh għax qed jgħidilna issib maħfra. Però għal dawk li jkunu b'istinazzjoni u bl-ebusija ta' qalbhom opponew il-Alla, id-destin tagħhom ħajkun bħal tal-anġli ħsiena. L-anġli ħsiena d-demonji fil-frattemp qegħdin jippruvaw jagħmlu minn kollox biex jeqirdu lill-bniedem, lilna. Biex jeqerduna. Kif jeqerduna? Ovvjament ma jistgħux jattakkaw il-Alla. Ma jistgħux jattakkaw il-Alla. Però jattakkaw lill-kreaturi tiegħu l-maħluqin fuq ix-xbija tiegħu. Huma qattiela fil-ġisem imma speċjalment fir-ruħ illi jippruvaw ifixklu milli l-bniedem isib il-rikonċiljazzjoni tiegħu mal-Alla, jitħabbeb lura mal-ħalliq tiegħu u jirċievi l-maħfra tad-dnubiet. Ix-xitan iċaħħad l-reċevituri potenzjali tal-Vanġelu minn dak il-Vanġelu illi jista' jkun is-salvazzjoni tagħhom. Ġesu fil-parabola tiegħu jgħidilna li dik iż-żerrija miżruha mal-mogħdija u ma dawk li jisimgħu imbagħad jiġi x-xitan u jneħħi l-kelma minn qalbhom sabiex ma jemmnux jkunu salvati. Meta tisma' l-Vanġelu, aġixxi fuqu. Hu azzjoni. Jekk Alla qed jgħidlek ilqa' qafda f'ibni Ġesu li għamel tpattija adekwata għal dnubietek kollha. Tħallix għall-għada. Altrimenti jista' jkun illi jiġi x-xitan u jneħħi l-kelma minn qalbek. Kif? Inessik dwarha. Jippreokkupalek moħħok b'ħafna ansjetajiet oħra u interessi oħra. Fid-dinja llum ma lampanti, hemm kemm trid. Xi ħaġa li tiġri, xi ħaġa traġika. Fuq l-istess nota anke l-Apostlu Pawlu jgħidilna kif Satana jtellef in-nies milli jemmnu. Imqarik l-Evanġelu tagħna huwa motti jgħid, huwa motti biss għal dawk li qed jintilfu. Li fil-każ tagħhom l-Alla ta' żmien ix-xitan ġifieri ema l-imħuħ ta' dawk li ma jemmnux sabiex ma jiddix fuqhom it-tidwil tal-Evanġelu tal-glorja ta' Kristu li huwa l-immaġni tal-Alla. Xitan kapaċi jagħmik. Alla idawlek bil-Evanġelju, Ġesu qal jienu għad-dawl tad-dinja min jemmen fiha ma jimxiex aktar fid-dlam imma jkollu d-dawl tal-ħajja. U ħafna nies jisimgħu u x-xitan minħabba t-traskuraġni tagħhom, minħabba l-għas tagħhom, l-għas spiritwali tagħhom. Finalment jagħmihom. Però fil-każ tal-maħturin tal-Alla, fil-każ ta' dawk illi isimhom huwa fuq il-ktieb tal-ħajja, Alla jissupera din l-attività maligna tax-xitan, dil-ħidma makakka tax-xitan. Kolossin 1 vers 13 jgħidilna li Alla
ħelisna mid-dominju tad-dlam u trasferjena għas-saltna ta' ibnu l-maħbub li fih għandna l-fidwa, il-maħfra tad-dnubiet. Alla kapaċi jagħmel, kapaċi jinneutralizza, anzi fejn xitan jaħtaf, jisraq. Ġesu qal il-ħalliel ma jiġix lif biex jisraq u joqtol jaqret. Ma jinġej biex intom ikolkom il-ħajja u ħajja bl-abbundanza. Għal dawk li Alla fil-għan etern tiegħu iddetermina li jaslu għas-salvazzjoni, dawn ċertament jirċevuha. Ġwan jagħtina kelma ta' komfort sabiħ ħafna. Fejn fl-ittra tiegħu jgħidilna intom minn Alla tfal ċkejknin u għelibtuhom il-dawn l-għalliema folot kienu qegħdin jippromuovu tagħlim fals, tagħlim qerriet. Ġwan jgħidilna intom għelibtuhom għax ikbar minnu fikom milli minnu fid-dinja. Minnu fina? L-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu huwa fina. L-Ispiritu Santu jammar f'kull Kristjan. Il-kol flimkien niffurmaw it-tempju tal-Ispiritu Santu. U dak l-Ispiritu Santu huwa ikbar minn dak li hu fid-dinja, ikbar mix-xitan. Xitan huwa għadu pervers u għadu setani, iva, imma Ġesu hawnhekk qegħdin narawh li huwa l-ħellies suprem fuq id-dominju tax-xitan fuqna. F'din il-ġrajja li jirrakkonta Mattew, Marku għandu il-verżjoni tiegħu li hawn wisq itwal u wisq aktar dettaljati. Aħna nissellef minn dak li qal Marku. Ġifiek tisimgħu ċertu dettalji li ma smajtuhomx il-qari tafhom fi ħadthom. Però kif preżenta Mattew, 3 darbiet jgħidilna ara, idu bil-Grek, li tfisser wow, għaw xi ħaġa ta' barra minn hawnhekk, xi ħaġa importanti. 3 darbiet matul il-ġrajja. Mattew irrid iqanqal fina sens ta' staġib illi Ġesu lil dawn iż-żewġ irġiel tant maħkuma, tant imjassra, tant saru vittmi tad-demonji illi possessawhom, kif Ġesu ħelishom fid-daqqa u l-ħin. Mattew iridna nistaġbu. U jekk naqraw u nisimgħu u nibqgħu għaddejjin, Mattew qed jgħidilna jekk ma tistaġbux, jekk m'intomx meraviljati b'din il-ġrajja. Forsi għadkom intomx tapprezzaw biżżejjed il-ħidma fenomenali li Ġesu wettaq fostna. Għaliex l-Apostolu Pawlu fil-Kolossin 2 jgħid illi wara li żarma lill-ħakkiema u l-awtoritajiet għamel spettaklu pubbliku bihom billi trionfa fuqhom bis-salib. Bis-salib Kristu rebaħ fuq ix-xitan u l-eżerċitu kollu tiegħu. Waqqagħhom għaċ-ċajt. Għamel spettaklu pubbliku bihom. Bħal dak il-ġeneral Ruman li wara taqbida jaqbad lil-sira tal-edewa tiegħu ġifieri, jorbothom bil-ktaj u jagħmel purċissjoni bihom matul Ruma kollha biex kulħadd jgħid wow x'ġeneral għandna tal-armata li ikkonkwista lill-għadu ta' Ġesu hekk għamel. Lill-prinċipat u s-setat l-ispirit ħżiena ittrionfa fuqhom. U bir-raġun ukoll fl-ittra lill-Ebrej naqraw illi ġala darba mill-atfal aħna ġifieri għandhom sem il-laħam u mid-demm u nnifsu wkoll, Ġesu nnifsu wkoll b'mod simili issieħeb fl-istess ħwejjeġ. Liben Alla, eternament Alla ugwal mal-Missieru mal-Ispiritu Santu. Kien meħtieġ għalih li jieħu ġisem bħal tagħna biex dak il-ġisem mortali jingħata fuq is-salib sabiex aħna ninħelsu mill-jasar, mill-iskjavitu għax-xitan. Allura sieħeb fl-istess ħwejjeġ sabiex permezz tal-mewt jeqret il-dak li għandu l-potenza tal-mewt, ċoe ix-xitan, u jillibera għal dawk li bil-biża tal-mewt kienu ħajjithom kollha suġġetti għal jasar. M'għadniex suġġetti għal jasar. Illum Ġesu liberana. Illum għandna jasar aħjar, wis aħjar. Illum u l-privileġġ tagħna li nsejħu lil nfusna skjavi ta' Ġesu Kristu. Il-sira tiegħu. Fi kliem ieħor aħna lill-liberati tiegħu. Il-liberati biex nagħmlu r-rieda ta' Alla.
Għalhekk inħlaqna, Ġesu mhux biss għamilha possibbli, għamilha reali din għalina. Ġesu fil-istorja kif tafu bat dan leġjun għax fim minnhom Ġesu jisaqsi lil wieħed mill-irġiel jgħidu x'ismek u qallu leġjun għax aħna ħafna. Leġjun kien fih 6,000 soldat fl-Armata Rumana minqas iżjed numru kbir. Ġesu bat il-dan leġjun ta' demoni fil-ħnieżer bħala prova evidenti li dawk iż-żewġ irġiel inħelsu. Nistgħu jaraw bajnejhom x'ġara lil dawk li kienu ndemonjati u x'ġara wkoll lill-ħnieżer. Il-feroċità u s-salvaġġerija ta' dawn in-nies ta' żewġ irġiel li kienu jqattaw ġisimhom, suwiċidi, jippruvaw joqtlu lil nfushom. Di kollha ġiet trasferita għal fuq il-bejjem. Bniedem wieħed jiswa wisq iktar minn kwalunkwe qatt ta' annimali. Hawnhekk għandna lezzjoni importanti. Jiena m'iniex ekonomista, però kkalkulajt ħanżi li kien ħajtu il-biċċerija mkabbar u lest u msemmen. Kapaċi jiswa 1,000 euro. Naqblu bejnietna? Żgur. Mhux tillaħam. Kien hemm 2,000 ras. Dakinhar u b'kemm jiswew 2 miljun euro ħnieżer. X'taħsbu? Ġesu ma setax ma permettilhomx li ma jmorrux fil-ħnieżer. Imma permettilhom. Għaliex? Biex juri fid-der li hu s-sovran fuq kollox. Ħelishom u wara x'ġara kwalunkwe qatt ta' annimali ma jikkomparawx 2 miljun euro għalfejn bniedem. Ġesu qed jgħid il-bniedem jiswa wisq aktar. Għax huwa maħluq fuq xbija Alla. Forsi wieħed joġġezzjona u jgħid inqattlu skos ħnież dakinhar. Telfa ekonomika setet ġiet evitata. Iva, Ġesu ovvjament kien jaf li dal-ħnieżer literalment se jiġġennu. U x'setgħu jagħmlu ma setgħux u allura kien hemm dan is-sies jagħti għall-baħar u bil-ġen tagħhom qabżu għal isfel il-kol kemm huma. Però wieħed irid tistaqsi x'tapprezza l-iżjed, Kieku kont wieħed mis-sidien ta' dar ħnieżer, x'kont tapprezza l-iktar? Forsi tgħid ma Ġesu ma tinżillix din, inqatlu daqshekk annimali, vera dakinhar. Però fl-aħħar mill-aħħar trid tiftakar li b'Ġesu qieleb il-ħażen aw f'dal-każ ħażen għal żewġ min-nies illiberhom. Meta biex jeleb il-ħażen bħalma qal Ġwan il-Battista araw il-ħaruf tal-Alla dannu li jneħħi d-dnub tad-dinja. Ġifieri tagħtaw kollha li xi darba oħra se jkunu l-ġenna. Minħabba li bent Alla li miet fuq is-salib. Ġesu nnifsu kellu jinqatel. Mhux il-ħnieżer u nnifsu. Il-ħalliq tagħna kellu jinqatel biex aħna nkunu liberati. Ironikament bosta nies jibqgħu marbuta mal-interessi mondani. Ma tagħmel sens din. Ma tagħmel sens. Illi għandna il-Vanġelu, wieħed jista' jaqrah, jiftihem, aħna nitlu daqsxejn iżgħet fid-dettall biex jieraq. Imma flok in-nies li ħarġu mill-belt, jgħidlek il-belt kollha ħarġet biex tara xi ħaġa straordinarja. Kien jafu li hemm da żewġ irġiel jgħixu fl-oqbra, vera qishom bejjem. Ħarġu u flok tħassru liż-żewġ imsejkna u ferħu magħhom. U bierku lil Alla għal din l-emanċipazzjoni tagħhom. Qisu biss il-profit u t-telf tagħhom. Ħafna nies moħħhom jaħdem profit and loss. X'għan akkwista? X'għan igwadanja? Daqshekk biss. La importom ma' ħadd ieħor, la huma konċernati dwar il-ġid spiritwali ta' ħadd ieħor, il-gwadan personali tagħhom jiswa wisq aktar minn bnedmin illiberati. Jalla l-mulej illiberana minn din mentalità vera,
Jalla l-mulej liberana. Li ma nħarsux biss lejn il-but, lejn l-avvanzi tagħna, ma nifirħu għal kull każ ta' bniedem liberat u miġjub lura fix-xirka malla. Ħafna nies jaraw biss mill-perspettiva tagħhom. L-attitudni tagħhom hija pjuttost waħda ta' indifferenza. So what? Billi nħelsu dawn vera? Ħallina għaddejjin kif aħna? Dik hija l-atteġġament tagħhom. Ma importanix. Ma rridux nkun nafu balla u ma rridux li Alla jindaħlilna. Biex Ġesu ndaħlilhom. Qasam għandna ħal oħra wara l-mentempata, qasam għandna ħal oħra fl-art kienet qista tal-ġentili, kien hemm il-ħnieżer, il-lut ma kienx jiklu ħnieżer. Kienet Gadara kienet belt kbira dakinhar, illi prattikament il-popolazzjoni tagħha naħsbu kienu ġentili, nies pagani. U dawn qalu illi Ġesu meta ħajdu hekk invadilhom it-territorju tagħhom. Mar għandhom speċifikament biex jiltaqa' u jeħles il dawn iż-żewġ indemonjati. Ma ridux, dil-ħaġa ma riduwiex, il-preżenza qaddisa, il-preżenza ġusta, kumpassjonali u setana ta' Ġesu kienet insapportabbli għalihom. U ħafna nies hekk. Ibda kellimhom dwar l-Evanġelu u jħarbu, iparpru, ma jridux jisimgħu. Ħafna nies huma hekk. Hija traċedja tagħhom. Għajnihom magħluqa, widnihom isodduhom huma stess, ma jridux jisimgħu. Luqa jgħidilna li d-demonji, l-nies li ħarġu biex jaraw x'ġara, xi ħaġa tal-ħabarijiet kienet din. Jgħidulna li ittalbulu biex iwarrab għax qabadhom biża' kbir jgħidilna. Għax qabadhom biża' kbir. Għalfejn taħsbu li qabadhom biża' kbir? Dawn nies illi s-soltu kienu għaddejjin bil-ħidma tagħhom ta' kuljum, bis-sara tagħhom, beżlin, illi tiġri xi ħaġa ta' barra minn hawn għalihom kienet bastun fir-rota. Jippreferu r-rota tibqa' ddur, avolja nafu li hemm żewġ indemonjati barra l-belt illi mamma mi jara l-ħarsa għaddi minn hemm għax jattakkawk. Imma preferew il-ħajja monotona materjalistika tagħhom milli jiltaqgħu ma' Ġesu. Li jiġu wiċċ imwiċċ ma' Ġesu kienet xi ħaġa għalihom insapportabbli. Qabadhom biża' kbir il għaliex iva x-xitan jinvadi, imissa għandna lil Ġesu, il-qaddis tal-Alla, li qiegħed jinvadi biex jirrestawra l-bniedem lejn Alla. Biex jirrestawra lilek fl-aħħar mill-aħħar lejn Alla. Allura dawn in-nies juruna kif il-qalb umana, kapaċi, anzi regolarment tippreferi todos fid-dnub milli tkun meħlusa. Bir-raġun Ġwanni jgħid li ġie d-dawl Ġesu u l-bnedmin preferew it-tlam mid-dawl. Dejli għaliex? Ġwanni jgħidilna għaliex? Għax l-emet tagħhom kienu ħsiena. Dak li aħna bl-Ingliż ngħidulhom godless. Nies li kapaċi jkunu ċivili, kapaċi jkunu edukati, kapaċi jkunu nies normali tan-negozju, però godless. Ma jridux jafu balla. Nikkonkludu bit-tlet ħsibijiet osra. Fil-prinċipju l-eżerċitu demoniku għamelu l-anġli żiena Ġesu bil-mewt u l-qawmien glorjuż tiegħu urina li qelibhom. D-Day diġà seħħet. Ġesu bil-missjoni tiegħu li wettaq fuq il-Kalvarju u bil-qabar vojt li ħalla warajh. Qed jgħidilna li r-rebħa hija Alla. Ir-rebħa deċiżivament u definittivament m'hemm ebda dubju hija Alla. Però għadna qegħdin nistennew il-V-Day. Il-V-Day hija meta Ġesu jirritorna. Żewġ biġġiet. L-ewwel waħda D-Day, it-tieni waħda li għadna qegħdin nistennew V-Day. Jum il-vittorja, meta Ġesu jidher fid-der mingħajr ebda kwistjoni, mingħajr ebda argumenti li huwa s-sit, li huwa l-kurjos
fuq kollox, fuq kulħadd. Mhux biss ta' niesu n-nies mifdija, imma wkoll fuq l-edewa tiegħu. Kull irkoppa tmil, kull insien jistqar, mhux tal-mifdija biss, kull insien għad jistqar. Il-Ġesu huwa il-kurjos u għas-sit għall-glorja tal-Alla l-Missier. Dak huwa l-punt. It-tieni, ix-xogħlijiet tax-xitan huma imxejna għall-fidila. Ġwanni jgħidilna mi jipprattika d-dnub u mix-xitan. Għax ix-xitan ilu jidneb sa mill-bidu tal-istorja tal-bniedem fuq l-art. Għal din raġuni bin Alla kien manifestat sabiex jeqret ix-xogħlijiet tax-xitan. Ma stajniex nerbu aħna. Immaġinaw żewġ irġiel illi jelbu eżerċitu leġjun ta' anġli. Impossibbli. Ġwanni kompli jgħidilna kull min hu mwieled minn Alla ma jipprattikax id-dnub. Uri li inti talla billi ma tipprattikax id-dnub. Uri fid-der bid-diskors tiegħek, bl-imġiba tiegħek, imqar bil-ħsibijiet għax il-ħsibijiet li wasluna għal azzjoni d-dinja u l-oħra. Kull min hu mwieled minn Alla ma jipprattikax id-dnub. It-tielet punt illi dawk li għadhom taħt id-dominju tal-ispirit ħżiena hemm tagħmalihom. Tista' tkun invażat bihom, tista' tkun ippussessat bihom, Alla kapaċi jħelsek. Forsi tgħidlu m'iniex gravi bħal dawn iż-żewġ tirġiel imsieken, m'iniex gravi hekk anzi, naħseb jiena bniedem deċenti, jiena bniedem tal-affari tiegħi. Qatt ma bgħatt il-ħadd, tisimgħu qatt ma bgħatt il-ħadd, qatt ma għamilt il-ħadd. Qed tifhem? Imma Alla jgħidlek ara x'hemm f'qalbek. X'hemm f'qalbek? Ittawar ftit f'qalbek jekk tissogra. Jekk tissogra. Għax Ġeremija jgħidilna l-qalb hija marida għall-mewt. Min jista' jifhimha. Qiegħed tara f'qalbek il-kburija sigreta li għandek, is-supervja lejra moħbija li hemm f'qalbek għal ħadd ieħor għal proxmu tiegħek, l-idolatrija moħbija illi qiegħed tirreplejsa l-Alla b'oġġetti jew bnedmin bħalek, dawn ukoll huma kundannabbli quddiem Alla. Huma aktar kundannabbli quddiem Alla. Għax fl-aħħar mill-aħħar il-kburija kienet l-ewwel dnub li seħħ fl-univers kollu. Meta x-xitan tkabbar u dehlu li għandu jkun daqs Alla. Il-kburija fl-essenza tagħha. Hemm Ġesu jgħidilna li jekk bis-sabat Alla, m'hemmx fejn jeżerċita xi qawwa fenomenali tal-Alla, bis-sabat Alla. Nixħed il-barra d-demonji mela saltna Alla ġiet fuqkom. Ġiet fuqna. Is-salta Alla hija preżenti, għada tikber, il-kwistjoni kollha hija tinsab fiha. Tinsab f'din is-saltna Alla. Jew smajt bija u għadek barra minnha. Kun xiblaħ. Tħallix ix-xitan jitħabik. Għax dak huwa lar ingann immaġinabbli. Kif qiegħed tirrispondi għal ditturija ta' din l-awtorità smewwitija. Meta Ġesu sempliċement resaq fuq dawn l-indemonjati u ħelishom. Daqshekk ieħor kapaċi jeħles lilek. Tgħidlix midneb kbir, tgħidlix le, kapaċi jeħelsek. Kapaċi jeħelsek. Kun fuq in-naħa vittorjuża. Għalfejn għandek tiġġieled fi gwerra kontra Alla meta taf li hija gwerra mitlufa. Kun fuq in-naħa vittorjuża. Ora, jista' jkun li fid-der hija n-naħa tal-minoranza, ma importax. Imqar kieku jien Malla biss, jien Malla, diġà qiegħed maġġoranza l-aħma. Diġà qiegħed maġġoranza. U l-istedina tal-Alla hija ersaq. Ejja, kun illiberat. Gawdi mill-ħniena sofrana ta' Alla murja fuq is-salib.